Wara li ġie żvelat kif tfal tal-primarja qed jingħataw frott qares u ħaxix molli bħala parti mir-reintroduzzjoni tal-iskema ta' tqassim tal-frott u l-ħaxix lit-tfal, il-Gazzetta tan-Nazzjon issa żvelat li issa anke ħalib maqtuħ qed jingħata biex jitqassam it-tfal. Każ tipiku seħħ fl-iskola primarja ta' Ħattart fejn tmexxija tal-iskola rċiviet il-provvista tal-ħalib għat-tfal fil-kartuna żgħira biex kull tifel ikollu pakkett tiegħu. Ir-riżulta li meta bdew jinfetħu dawn il-pakketti tal-ħalib, dawn kienu maqtuwa u b'tomu qarsa għall-aħħar. Naturalment, it-tmexxija tal-iskola waqfet it-tqassim ta' dan il-ħalib fost it-tfal, filwaqt li ġew analizzati aktar kartuniet tal-ħalib li wkoll instab rieħa xejn pjaċevoli. Dan il-każ uħol oħra f'katina twila ta' inkompetenza minn dawk responsabbli minn din l-iskema li taqa' taħt is-segretarju parlamentari Clint Camilleri. Diġà ġie rrappurtat kif tfal fi skejl primarji governattivi tal-Knisja u privati qed jingħataw frott qares u ħaxix molli f'pakketti mhux issiġillati bħala parti mir-reintroduzzjoni tal-iskema ta' tqassim tal-frott u l-ħaxix li daħlet fis-seħħ f'dawn il-jiem wara sena skolastika sħiħa li fiha l-istess studenti ċaħdu milli jgawdu minn dan is-servizz. Kemm għalliema u ġenituri qed jilmentaw li huma jinsabu ddisgustati bil-mod kif qed isir it-tqassim tal-frott, il-ħaxix u l-ħalib lill-istudenti. Fost l-oħrajn, in-nuqqas ta' koordinazzjoni qed wassal biex dawn il-provvisti ta' frott, ħaxix u ħalib qed jitwasslu fl-iskejjel kmieni ħafna, b'riżultat li l-kaxxa bil-prodotti qed jitħallew fix-xemx u jitqasmu saħansitra wara l-10 ta' filgħodu. Riċentement il-Partit Nazzjonalista qal li l-Gvern injora rakkomandazzjonijiet li sarulu mill-Unjoni Ewropea li t-tfal tal-iskola għandu jingħatalhom frott u ħaxix frisk tal-istaġun. Dan apparti li l-iskema reġgħet ġiet introdotta xahar ilu biss, meta suppost kellha tibda mal-bidu tas-sena skolastika f'Ottubru tas-sena li għaddiet.